Inselmilkom il-komplement tal-Odwa Tajba tal-lum 23 ta' Ottubru, l-għada tal-budget, l-għada ta' 9 budgets ta' Gvern Laburista sa' mis-sena 2013 li lawn nilqakom għal-edizzjoni speċjali tal-program Papers kif anke ħabbarna il-ħadd illi għadda. L-iskop ta' dan il-programm huwa li wara d-diskorsu reazzjonijiet tal-biraħ fil-għaxija ngħid jiena li damu sa tard fil-għaxija, illum dalodu fl-ewwel okkażjoni tagħna nagħtukom reżume kemm xejn dettaljat tal-qas ikunu servizz għal dawk illi sa issa għadhom qed jibdew jiddeċifraw dak illi ħabbar il-bieraħ il-Ministru tal-Finanzi. Huwa l-ewwel budget taħt huwa t-tieni budget taħt il-Prim Ministru Robert Abela, nfakru li aktar kmieni din is-sena l-istess Prim Ministru Robert Abela fl-isfond tal-pandemija COVID-19 kien ħabbar budget illi jrid jimmitiga multimiljonarju li jrid jimmitiga l-impatt ta' l-istess pandemija. Jekk laħaqx jew ma laħaqx l-aspettativa dan il-budget, sintendi se tkun il-mistoqsija prinċipali li jinser nagħmel lill-mistidna tiegħi dalgħodu, imma qabel f'100 sekonda ser nifhmu dak li qal il-bieraħ il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna. Maltin b'saħħitna l-qudiem. F'seduta parlamentari l-Gvern ressaq il-budget għas-sena d-dieħla. Budget bruħ soċjali fejn in-nies se jirċievu f'buthom it-triplu ta' dak li kienu jirċievu qabel. L-Gvern ħabbar li l-kumpens tal-għoli tal-ħajja huwa ta' €75 waqt il-ħaddiema kollha se jirċievu ċekk ta' rifużjoni tat-taxxa li jitlaq għal massimu ta' €95. Il-Covid Wage Supplement estiż sa tmiem Marzu u se jerġgħu jingħataw il-vouchers. Il-vouchers se jitqasmu lil kull min għalaq 16 sena sal-aħħar ta' din is-sena. Aktar minn 60,000 tifel u tifla se jgawdu bżida oħra fiċ-Children's Allowance u aktar nies se jiġu inċentivati biex jaħdmu permezz ta' titjib fl-in-work benefit. Il-ħaddiema se jkollhom ġurnata oħra leave. Li nagħtu lura f'leave il-btejjel pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa. Negozji żaru self-employed b'eżenzjoni akbar tal-VAT, ħsieb ambjentali billi daqshekk użu ta' plastik mhux riċiklabbli u aktar anzjani bit-trasport pubbliku b'xejn. Issa din se tinżel għal 70 sena u l-fuq. Ma 19,000 anzjan se jgawdu minn din il-miżura. Bini u modernizzar tar skejjel, internet b'xejn għall-istudenti li jkomplu jistudjaw wara sekondarja u first-time buyers b'eżenzjoni akbar ta' taxxa. Għas-6 sena konsekuttiva żieda oħra fil-pensjonijiet. Barra miż-żieda tal-kola se terġa' tingħatalhom żieda oħra ta' €3.25 fil-ġimgħa. Dan huwa l-akbar budget ta' Gvern Laburista. Aħna ippreżentajna l-aqwa budget fl-istorja ta' pajjiżna. F'100 sekonda taħt montaġġ tal-newsroom preżentajnilkom dak li huwa il-budget tal-bieraħ. Il-budget ippreżentat mill-Ministru tal-Finanzi il-Professur Edward Scicluna flimkien mal-ewwel konferenza tal-aħbarijiet li tal-Prim Ministru Robert Abela fit-tmiem il-budget quddiem Kastilja. Il-front pages u l-gazzetti kollha 5 gazzetti, 5 ġurnali li llum joħorġu partikolarment l-għada tal-budget kif qed jista' jistenna il-gazzetti kollha l-ġurnali kollha huma ikkonċentrati l-istejjer tagħhom fuq l-istess budget. Jekk imorru daqsxejn fuq il-ħarsa tagħna fuq il-front page tal-ġurnal Orizzont apparti r-ritratt tal-Ministru tal-Finanzi il-Professur Edward Scicluna, it-titlu li jagħtina dan il-ġurnal l-Orizzont Budget Soċjali. U budget soċjali għalfejn skont il-ġurnal l-Orizzont. Wage Supplement sal-aħħar ta' Marzu tas-sena 2021. Il-pensjonanti bżieda ta' €5 fil-ġimgħa. €1.75 fil-ġimgħa żieda għall-għoli tal-ħajja ser jerġgħu jinħarġu l-vouchers waqt illi ser ikun hemm il-kumpens lil ħaddiema tat-tarzna li mardu bl-asbestos. Fuq il-front page ukoll tal-ġurnal l-Orizzont insibu ir-reazzjoni kif qed jistenna ta' Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union illi jgħid li l-Gvern laqat il-punti kollha illi kellu jolqot. Il-General Workers Union tilqa' l-miżuri u żidiet imħabbra fil-budget tal-bieraħ fejn saħqet li dawn jindirizzaw lil dawk l-aktar fil-bżonn u l-vulnerabbli fis-soċjetà
tagħna. Sintendi kolli l-opportunità biex nifmu għaliex matul il-korsa ta' dan il-programm. Differenza mill-jiem tas-soltu, illum mal-ġurnali l-oħrajn kollha għandna l-special edition, l-edizzjoni speċjali tal-ġurnal Malta Today. Il-ġurnal jatina f'din l-edizzjoni speċjali tiegħu ir-ritratt tal-Prim Ministru fuq il-front page tiegħu. Abela's first budget is a COVID recovery jab. 100 million stimulus li konsisti f'50 miljon euro permezz tal-iskema tal-vouchers, l-estensjoni tal-wage supplement, iż-żieda fi-children's allowance, iż-żieda lill-pensjonanti ta' 5 euro kull ġimgħa, iż-żieda l-olli tal-ħajja ta' euro 75 ċentesmu, il-twessieħ jew inkella il-higher tax refunds, m'hemm l-ebda taxxa, dan huwa dak li jgħidilna l-ġurnal Malta Today b'differenza mill-ġurnal l-Orizzont ma' budget ta' mingħajr taxxi, fil-waqt li wkoll b'differenza mal-ġurnal l-Orizzont jintroduċi wkoll fuq il-front page tiegħu li ser ikun hemm free internet, jiġifieri internet b'xejn għall-istudenti ta' aktar minn 16 sena. Il-front page tal-ġurnal Times of Malta tatina ritratt tal-professur Edward Cicluna bir-ritratt tradizzjonali li nistennew minn sena għal sena ta' kull ministru li jokkupa din il-kariga bil-famuża bagalja tal-budget, budget for a pandemic, budget għal pandemija. Tal-anqas dinja l-islant li qed jieħu il-ġurnal Times of Malta. L-estensjoni tal-miżuri biex il-pajjiż jaffaċċja l-pandemija tal-COVID-19 kienu fost dawk il-miżuri li ħabbar il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna fil-budget tal-bieraħ. Figuri li jgħoddu fil-kaxxa ta' isfel, figures that count, jgħidilna 100 euros worth of new vouchers, 100 euro vouchers, 100 euro vouchers illi ser ikun qegħdin innataw lil kull persuna li għandha aktar minn 16 sena, wage supplement, l-estensjoni tal-wage supplement li tlaħħaq it-tmien 100 euro, żieda l-olli tal-ħajja, żieda l-pensjonanti, fil-waqt li ser ikun hemm żieda għal children's allowance. Fuq storja kemm xejn differenti mill-budget għalkemm hija eżitu ta' storja li tagħna l-istess ġurnal il-ħadd illi għadda Brussels takes actions on passports, hawnhekk rapport ta' Matthew Xwiereb jgħidilna li l-Kummissjoni Ewropea fi ħsiebha li tibda l-azzjonijiet legali kontra Ċipru u Malta brabta mal-programm ta' ċittadinanza b'investiments. Intendi maħna fost il-mistidna ser ikollna l-segretarju parlamentari responsabbli minn dan il-Dikasteru u allura ċertament ser ikun qed jirreaġixxi għal din l-istorja. Il-front page tal-ġurnal The Malta Independent la tatina ritratt tal-Prim Ministru, laqqas tatina ritratt tal-Professur Edward Cicluna, imma tatina ritratt tal-Parlament. U il-Parlament fl-isfond ta' tema ta' dan il-budget Maltin b'saħħitna il-qudiem. Din hija tema tal-budget ta' din is-sena. Taking Malta through the COVID-19 pandemic and beyond u għattitlu li jgħidilna l-ġurnal The Malta Independent. U fuq kaxxa blu fuq il-front page tal-ġurnal The Malta Independent jagħtina diversi miżuri illi wieħed ser ikun qed jistenna jew inkella l-irċieva permezz ta' dan il-budget b'inkluż anka blenti speċjali għat-turiżmu, blenti speċjali għal Għawdex, fost l-oħrajn qegħdilna Gozo u rigwardanti Għawdex għandek l-estensjoni tal-iskemi tax-xogħol tal-investiment u tal-infrastruttura, ifakkarna wkoll li dan kien budget li miss u laqat iż-żgħażagħ waqt l-istess budget tkellem dwar ser ikun qed jagħmel rigwardanti r-rakkomandazzjonijiet biex f'pajjiżna tkompli tissaħħaħ il-governanza il-tajba. Il-front page tal-ġurnal In-Nazzjoni li allura huwa l-ħames ġurnal tagħna għal dalodu jagħtina ritratt tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech li jagħti l-ewwel reazzjoni tiegħu għal budget 2021 waqt konferenza tal-aħbarijiet il-bieraħ fil-għaxija. Budget illi ma jaħsibx għal-għada hija l-fema tal-Partit Nazzjonalista tal-Oppożizzjoni tal-ewwel reazzjoni min-naħa tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech. Fuq l-istess front page tal-ġurnal In-Nazzjon b'differenza allura ngħid jien mill-ġurnali l-oħrajn jgħidilna li dan huwa gvern bla pjan fit-tul illi preżenta budget li ma jaħsibx għal-għada, budget
b'sensiela ta' miżuri riċiklati minn sena l-oħra u ekstrej tal-gvern li hija u bl-ebda viżjoni għall-ekonomija sostenibbli. Din hija reazzjoni tal-oppożizzjoni nazzjonalista għal dan il-budget. Bl-istess tema fuq l-istess vena tal-istorja li għajdinna fuq il-front page tal-ġurnal The Times, dan il-ġurnal jirrapporta wkoll l-iskema tal-beħ tal-passaporti l-Unjoni Ewropea ser tieħu il-passi legali kontra il-gvern Malti. Dawk huma l-front pages tal-5 ġurnali ta' dalodu, sintendi xejn sorpriżi kif qed jistenna il-front pages jitkellmu biss jew nkella fil-maġġoranza tagħhom dwar il-budget ta' din is-sena. Nintroduċi l-mistiedna u nieħu l-ewwel reazzjonijiet tagħhom. Nibda mill-kollega dottoressa Elaine De Giorgio, segretarju parlamentari responsabbli mill-ċittadinanza u programmi ta' residenza, il-ħabib tiegħi Alex Muscat, kif ukoll l-ex-trade unionista ħabib tiegħi wkoll Gejtu Vella, illum ukoll opinjonista politiku. Mhux ħanibda b'Alex, mhux ħanibda b'Gejtu, imma nħalli fideli Elaine biex tgħidilna fit 30 sekonda x'laqtek u ma laqtekx minn dan il-budget. La xej preżentuża biex tgħid fit 30 sekonda l-miżuri kollha li kien hemm fil-budget għaliex kien hemm diversi miżuri li laqtu kull aspett soċjali f'ġewwa pajjiżna. Naħseb illi waħda mill-iktar affarijiet illi segwejt huwa l-fatt illi dan il-gvern qiegħed jaħseb għal ħaddiema, qiegħed jaħseb għal dawk li huma l-iktar fil-bżonn u qiegħed jgħinu koll il-businesses biex ikomplu jirkupraw. Nafu d-diffikultajiet li bħalissa ovvjament qiegħed jaħkem mhux biss il-pajjiżna, iżda qed jaħkem id-dinja kollha. Il-diffikultajiet finanzjarji li ħafna familji qegħdin jgħaddu minnhom, però inħares lejn pajjiżi oħra, nħares lejn pajjiżna u jekk nara wkoll li nqum filgħodu u ngħid jien għandi l-ħobża ta' kuljum li hija miżmuma, li jien għandi x-xogħol, diġà li serraħ li rasi. U naħseb li dan il-budget qiegħed jaħseb proprju għalhekk. Il-fatt li tara anke l-COVID wage supplements li għadhom hemmhekk dik hija xi ħaġa wkoll miżura b'saħħitha ħafna. U dan il-budget ma rridux narawh biss waħdu, imma rridu narawh mal-kullana ta' miżuri li ħabbar dan il-gvern matul is-snin kif qed inti dan huwa t-tieni budget fil-verità għaliex diġà tħabbar budget ieħor ftit qabel illi kompla jaħseb sabiex il-preżent intuħ is-saħħa għaliex hekk tagħti inti Bernard Grek għalinna li ma jaħsibx għal-futur. Però jekk dan il-gvern u dan il-budget jgħid jaħseb għal-preżent b'saħħtu, mela allura l-futur huwa wieħed pożittiv ukoll. Alex, budget għal-pandemija jew budget minkejja l-pandemija? Huwa budget li 50 kliem, ovvjament il-budget biex tanalizzah b'mod ekonomiku kif suppost naħseb tieħu naqra iktar ħin. Imma huwa budget li huwa reazzjoni għas-sitwazzjoni nsabu bħalissa li hija reazzjoni differenti mill-bqija tal-Ewropa. Ġi aħna kulħadd kien jgħidlek li tittara l-kuntest ukoll. Aħna rajna budgets oħrajn Ewropej ma budgets ta' austerità. Meta inti gvern ikun qed tiddaħħal inqas u jonfoq iktar, irid jara kif ħajamel biex idaħħal iktar flus. X'ovvjament is-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu tkun sejra għall-ar. Ġieli fil-bqija tal-Ewropa sa issa il-maġġoranza li rajna huma budgets ibsin. Għax il-gvernijiet għandhom bżonn. Spanja għandha dejn ta' 120% u l-Italja għandha dejn ta' 160%. Paġna 3 tal-ġurnal L-Orizzont. U minkejja kollox, pandemija jew le, l-ekonomija ser tikber b'5% waqt li d-deficit għas-sena d-dieħla ser ikun ta' 5.9%. Gejtu ma dawn mhux affarijiet tajbin, mhux affarijiet pożittivi. Kif toħroġ l-oppożizzjoni u tikkritikah? Jekk inti tagħmel dejn u d-dejn tagħmlu biex tarmel flus, allura tkun tagħmel żball kbir. Jekk tagħmel dejn u tagħmel id-dejn biex tagħmel investiment biex tkabbar l-ekonomija, allura ma jimpurtax li jkollok dejn ta' 100%, dak ikun dejn ta' investiment. Fil-kas ta' Malta. Issa, aħna għandna problema għaw fl-opinjoni tiegħi dejjem naturalment. Pajjiżna bħad-dinja kollha sfortunatament għaddejjin ma' pandemija. Dan x'budget kien? Budget li ħares sa Marzu li ġej. Ħares sa Marzu li ġej u dik tajjeb. Però wara Marzu li ġej, il-budget kif ikompli? Għaw, jiena nibda ngħid isma' eżattament x'qed ngħidu. Kif ikompli skontent? Jien naf, għaliex għandna żewġ issues importantissimi fl-opinjoni tiegħi. Għandna l-manival li ma nafux kif se nkomplu, però mbagħad hemm statement kategoriku. L-ekonomija ħa tikber b'5%, jalla tikber b'6%, b'7%. Però aħna għandna xi ħaġa li ma tiddependix minnha
għaliex xi ħadd tagħmel xi ħaġa ħażina matul is-snin preċedenti. U li xi ħadd se jittestjana fuqha. Ħammorru għall-eżami u ma nafux hekk hux ħanaddu il-manival. 4 tiem oħra ħammorru għal jieħda l-eżami u ma nafux hekk hux ħanaddu. Il-pandemija sfortunatament laqtet id-dinja, laqtet il-Malta u nafu x'ġara f'pajjiżna, saru diversi kummenti. Waqt li pajjiżi oħrajn marru budgets ta' austerità, dan kien budget li ma introduċa l-ebda taxxa, dan huwa budget li tali l-ħaddiema. Però ismani, x'tali l-ħaddiema? Inti qabel l-2013 kont segretarju ġenerali ta' Union u tiftakar budgets ta' austerità inti. Qalbi mal-ħaddiema dejjem jien. Però ismani, di importanti, mhux li l-ħaddiema jkollhom ix-xogħol, x'kwalità ta' xogħol. Għaliex li jkollok ħaddiema fil-prekarjat, dak ħażin dejjem. Mela Alex żgur titreaġixxi telegrafikament wara r-reklami. Tħallna mill-ewwel diskussjoni. Ara, il-punt importanti ħafna semma sieħbi gejtu fuq il-bassir. Fuq il-bassir ekonomiku naħseb li gejtu taqbel miegħi illi mill-2013 l qudiem qalbet il-folja. Ġifieri fejn konna f'sitwazzjoni fejn kellek Ministru tal-Finanzi accountant, kull rispett lejn l-accountants, illi tbassir tiegħu ma laħaqhom qatt. Illum morna f'sitwazzjoni fejn tbassir tagħna nqabeż dejjem. Xi ħaġa l-Kummissjoni Ewropea tinnota ta' kull sena. Aħna noħorġu ngħidu ħanikbru b'tant, toħroġ il-Kummissjoni Ewropea tgħidilna le għandkom żball, ħatikbru biktar. Aħna kull darba tbassir tagħna inqabeż. Ġifieri l-5% tbassir naf li huwa kawt ħafna. Naf li huwa kawt u naf li ħafna nies jkunu sorpriżi kif dejjem kienu f'dawn finalment is-7 snin. Wara Marzu 2000 tal-21. Settur kruċjali ħafna f'dal budget u interessanti ħafna anke li wieħed jifliħ sew. Sezzjoni kbira fuq l-infrastruttura. L-infrastruttura mhux toroq u junctions biss, għax ħafna jaħsbu infrastruttura jfisser toroq. Infrastruttura li tmur ħafna lil infrastruttura akademika, infrastruttura ta' saħħa, infrastruttura industrijali 450 miljun fl-industrial estates tagħna fuq medda ta' 6-7 snin. Ġifieri investiment, allura x'qed nagħmlu hawnhekk? Qed ninvestu ferm lil mill-Marzu tas-sena d-dieħla għax dan huwa l-mument. L-ekonomisti hekk huma trenjati. Dan huwa moment gejtu fejn ma tistax tara mill-lum saħda. Huwa moment fejn trid tara minn issa għas-snin li ġejjin. Issa ċans li nibnu l-ekonomija tal-futur. Dik kienet is-sena l-oħra. Ma naħawwaq waqfa r-reklami. Id-diskussjoni se komplu wara r-reklami. Morru għar-reklami wara nkomplu bid-diskussjoni. Ħiġri ħażina. Il-maskra mhix tintlibes tajjeb. Kun ċert li bil-maskra tkun qed tagħti in-nieħrek, ħalqek u geddunek. Ara li din tkun issikkata tajjeb mal-wiċċ. Tmissi l-parta quddiem tal-maskra. Ilbisha, irranġa u neħħiha billi tuża l-partijiet tal-ġenb. Għal aktar tarif, ċempel fuq wieħed. Ejja nieħdu ħsieb xulxin. Mattresses and more. Nsemilkom il-komplement tal-odwa tajba l-ħin bħalissa huwa is-27, sintendi kif mistenni f'din l-edizzjoni speċjali ta' dan il-programm li ddiskutu l-budget nieħdu l-ewwel reazzjonijiet. Fost l-oħrajn il-bieraħ filgħaxija kien hemm ir-reazzjonijiet ta' diversi unions, diversi korpi kostitwiti, għandna dawn il-reazzjonijiet miġburin f'batches differenti, ser nisimgħu l-ewwel batch ta' reazzjonijiet. Wara ser nitlob lil mistiedna jirreaġixxu għal dawn il-reazzjonijiet. Naħseb it-tnedija mill-ġdid tal-iskema tal-vouchers hija waħda tajba, dan kien inċentiv li jibbenefika lill-għawdex mod tajjeb u għalhekk nistennew li se jkollu impatt simili issa. L-istess għall-estensjoni ta' skemi eżistenti fuq xiri u beħ ta' proprjetà, dawn jidhru li huma inċentivi li ħadmu tajjeb u li qed nistennew li jkomplu jaħdmu tajjeb il-qudiem.
l-istess fejn jidħlu bħal-rata tal-bol fuq trasferimenti fin-negozju u l-Covid Rate Supplement sa Marzu, kemm wieħed irid jara issa kif se jaħdem kif sema l-Ministru tal-Finanzi fuq il-bażi tat-turnover, allura hemmhekk irridu naraw eżattament kif se jkun impjegat. Jidher li hemm titjib tal-prodott turistiku fosthom torq arterjali, komplija tal-pixxina fil-kompless sportiv Tawdex, ukoll hemm proposta li ġiet imħabbra fil-budget li hija proposta tal-Gozo Tourism Association li hija r-reviżjoni u l-updating tal-master plan tad-diving għal Għawdex. Fid-diving hemm ukoll ser jibda studju dwar il-proposta ta' mużew kulturali taħt il-baħar. Dawn huma kollha miżuri li qegħdin biex itejbu il-prodott turistiku waċi. Mela dik kienet l-ewwel batch ta' reazzjonijiet. Il-batch ta' reazzjonijiet se jitkellem partikolarment kif dan il-budget laqat fost l-oħrajn l-industrija tat-turizmu. Paġna 6, paġna 7 tal-ġurnal Malta Today jatina reazzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni u reazzjoni tal-Prim Ministru fil-konferenza tradizzjonali ta' wara l-budget. This is no austerity budget is best ever, jgħidilna l-Prim Ministru Roberta Bella. Rapportaġġ ta' Karla Zoppardi fejn jgħidilna li l-Prim Ministru Roberta Bella il-bieraħ qal li dan kien fost l-aqwa budgets li qatra pajjiżna, budget li żgur ma tistax issejjaħlu budget ta' austerità, budget illi minkejja kollox kompla jintroduċi diversi miżuri ta' stimolu ekonomiku biex ikompli jmexxi il-qudiem lil dan il-pajjiż. Ir-reazzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni jiena ngħid kemm xejn differenti mir-reazzjoni tal-korpi kostitwiti gejtu u naħseb jiena fl-opinjoni tiegħi hawnhekk telaq fuq sieq mhux daqshekk tajba jekk ikolli nagħmel kritika ġenwina u ġustifikata minnaħa fil-konfront tal-ex kollega ħabib tiegħi Bernard Grech, illi waqt li kellek il-korpi kostitwiti kważi fl-intir tagħhom il-kol faħru lill-gvern għal dan il-budget, il-kap tal-oppożizzjoni qal li dan huwa budget short-sighted, budget illi jinsa għal kollox il-futur. Ma taħsbux li din kienet kemm xejn goffa u ma tagħmilx ġustizzja mar-realtà? Mistiedna x'in iridu jistgħu jintervjenu. Żewġ affarijiet. Jiena mingħajr ma nidħol fid-dialettika politika li ġdika mhux il-qasam tiegħi. Le, hija ħafna l-qasam tiegħek gejta minnha 13 sena. Le. Però ismani, il-budget għall-inqas fil-fehma tiegħi hemm kumment, ma nafx liema paġna, però il-bieraħ flaxija waqt li kien jinqara l-budget, issemma kumment forsi il-segretarju parlamentari sibulna mill-ewwel. U jgħid isma' hemm short-term policy fuq 3 snin u long-term policy fuq medda ta' snin itwal. Issa dal-pajjiż meta għaddejjin irridu nattiraw lej pajjiż industrija ġdida li huma loqsma ġodda. U jien naħseb li f'dan il-budget kellu jidentifika. Ma nistgħux nibqgħu nitkellmu fl-arja. Għaliex ismani. Ħaġa żgħira biss. Għamel dan l-isforz kollu fejn jidħol pereżempju l-ambjent. Imma ismani, fl-ambjent għalija għamel xi ħaġa tajba. Fej is-single use tal-plastik għalija proset. Tajba ħafna. Tajba ħafna. Tajjeb. Imma aħna f'dar pajjiż ma nistgħux nibqgħu ngħidu ħanistudjaw. Is-segretarju parlamentari qal ftit ilu ma rridx ninsa ħanagħmlu investiment ta' 450 miljun fl-industrial estates. Dik kienet is-sena l-oħra. Hija kemm il-darba ħanajduha. Ejwa bil-rispett kollu. Gejtu qed jgħidlek dan huwa budget tal-copy and paste. Doxek, ek nisbora. Reaction mill-ewwel. Ma tixina sewa da. Le, imma ġbar ta' ġifieri budget tal-copy and paste. Il-kap tal-oppożizzjoni. Jiena l-bieraħ kont fid-Delus, għandek għal xiex, xina issa jien ftit żejra naf il-kap tal-oppożizzjoni, il-Dr. Grech, u ħsibt illi f'din is-sitwazzjoni ir-reazzjoni tiegħu tkun ftit differenti, u nispjega għal xiex.
Jidher li daħal fin-narrattiva li sfortunatament jitlu ħafna kapijiet tal-oppożizzjoni li l-kap tal-oppożizzjoni xorwa li jopponi biss. U jekk tela kap tal-oppożizzjoni ftit ġranet ilu bil-mantra li isma' jien se nkun differenti minn ta' qabli u ħandaħħal arja ġdida fil-politika, naħseb li l-kritika tiegħu kellha tkun differenti. Ġifieri li dan huwa l-ikbar budget li qatt ġie ppreżentat f'pajjiżna, ġifieri mhux qed ngħidu jien, bniedem jagħmel ftit kalkoli jara il-miljuni li qed jiġu investiti f'pajjiżna u bniedem waħdu jasal konklużjoni. Miljuni anke fuq medda ta' snin, ġifieri mhux biss is-sena d-dieħla, budget normalment jippjana għas-sena d-dieħla. Dan huwa budget li qed jippjana għal ferm iktar minn hekk. Li l-kap tal-oppożizzjoni jiġi jgħidlek dan huwa gvern għajjien. Mela qed tippreżenta l-ikbar budget fl-istorja ta' pajjiżna meta tkun għajjien, mela meta jkollna enerġija x'nagħmlu aħna? X'nagħmlu? Ġifieri li inti toħroġ dik il-kritika pjuttost issa forsi ma kellux iċ-ċans jifliħ sew u manka li jaqaf dik in-narrattiva rridu nopponu bil-fors just for the sake biex nopponu. Ma naħsibx li għandu jaqbad jaqaf dik in-nasba. Anka nkompli ma' Alex ukoll, Charlon, il-fatti li tara anke ċerta kummenti minn nies li matul dawn is-7 snin sfortunatament fl-oppożizzjoni qatt ma rajna miżuri biex inkunu nistgħu naraw intejbu l-soċjetà Maltija finalment. Ġifieri l-oppożizzjoni qatt ma ħarġet opinjonijiet differenti dwar dak li qed jagħmel il-gvern. L-istess nies qed jgħidu lillum il-gvernejja. Ġifieri qegħdin naraw ukoll din l-ipokrizija min-naħa tal- Kontradizzjoni dialettika. Mela, ħanieħdok fuq paġna 5 elejn tal-ġurnal L-Orizzont u fuq il-ġemp ta' paġna 5 juslet xi miżuri mill-budget li sa issa għadna ma semmejnihomx illi xtaqdaq xejn ir-reazzjoni tiegħek. Id-direzzjoni toħodni mill-ewwel fuq paġna 5 tal-ġurnal L-Orizzont jgħidilna l-kunċett ta' Safe City. Paċi fil-ewwel żona li sejra tkun qiegħda tħaddan dan il-kunċett. Tajjeb jew le, nisma' reazzjoni tiegħek ilejn. Il-mina bejn Malta u Għawdex, tlest tal-proċess tal-pre-qualification, questionnaire, again, tajba jew le, ilejn, xtaqt l-opinjoni tiegħek. Mill-ewwel ta' Jannar sena 2021 ser titwaqqaf l-importazzjoni ta' single-use plastics, Gejtu Vella tiġa faħħar din il-miżura. Trasport tal-massa taħt l-art, aktar studji biex tiġi evalwata il-viabilità. Tajba jew le, bank tad-dem ġdid, propost l-estensjoni fl-età tal-irtirar tal-imħalfin u l-maġistrati, xi ħaġa li żgur tinteressak, u ser titwaqqaf l-awtorità dwar l-integrità fl-isport Malti. Reazzjoni tiegħek. Naħseb dawn huma kollha miżuri importanti ħafna wkoll. Nibdew bis-sigurtà, jiena meta kont iżgħar fl-età. Dira kont imur diversi drabi naħseb bħal kull żagħżugħ ieħor. Lilek. Le, naħseb bħal kull żagħżugħ ieħor kulħadd imur paċi veru kulħadd. Le, ma mmurx. Ma tmurx. Laqas jiena. Bħala ġenitur, għandek l-opinjoni tiegħek. Le, ma naħseb ukoll bħala ġenitur, kulħadd fil-familja naħseb xi mod jew kulħadd imur lejn paċi, però naħseb kulħadd ukoll ċerta sens. Il-konsern ta' paċi jiena ma mmux paċi imma t-tifla tiegħi da petada meta ħadd tikber ħadd mur paċi u allura għandi interess din. U jiena inħoss li hemm bżonn ħafna iżjed sigurtà f'tin-il-qasam bħalma hemm ukoll f'żoni oħra hemm bżonn iżjed sigurtà. U allura il-fatt li qed nibdew naraw ukoll il-kunċett ta' Safe City illi mhux qegħdin naraw il-fatt li taraw ukoll preżenza ta' pulizija jiena għalija personalment iħossni safe. Ġifieri naf li hemm awtorità illi qed tieħu ħsieb is-sigurtà u s-saħħa tiegħu. Naħseb illi din il-kunċett ta' Safe City rridu naraw aktar tespandi issa minn paċi rridu mmorru għal żoni oħra ta' Buġibba pereżempju, żoni oħra tal-Ħamrun, dawn huma wara naraw il-kunċett ta' community policing pereżempju li qed jidħol iżjed fis-seħħ. Dawn huma kollha affarijiet illi rridu naraw għalhekk il-budget dan irridu naraw f'sens ukoll iktar wiesa għaliex il-miżuri kontinwament għaddejjin il-kunċett ta' community policing pereżempju mhijiex imsemmija, però hija parti mis-Safe City. Hija xi ħaġa jiena li l-budget nara b'mod holistiku budget li jtini s-sigurtà illi jiena ngħix f'dan is-soċjetà sikura. Għaliex le? Għaliex il-proposti tal-budget. Imma il-budget għalik huma biss numri. Forsi dak kien l-eżerċizzju pre-2013. Infatti naħseb. Jiena s-sigurtà b'mod ħaġa żgħira biss. Jiena għajt li kont nistenna fil-budget il-gvern għal xi raġuni nefaq ma nafx kemm il-miljun fuq l-isparijiet. Hemm sentenza waħda kif se nġibuhom dak il-flus miljuni kbar fuq 3 sparijiet li ma ħadna xejn minnhom s'issa. Għaliex dawn ta' flus kbar miljuni. U s'issa ma nafux sar minnhom.
Da mhux jien qed ngħidu l-uffiċċju tal-awditur. L-uffiċċju tal-awditur qal kien hemm collusion fil-proċess. U s'issa fir-rapport fil-diskors tal-Ministru tal-Finanzi. Għal isma' m'hemmx sentenza waħda. Dawk li qbadnihom. U tajna minn flok ċabċabnilhom in-nies li kienu fuq qudiemnet fil-pandemija u għadhom qudiemnet, tajnihom ġixxelini f'ta' żmieni, 10 cents tal-lum. Ma tajnihom xejn. Laqas mention xejn. X'qed jaħseb dan il-budget fil-kamp tas-saħħa xejn fuq viżjoni ekonomika, il-budgets qabel kienu jkunu għalhekk jiena semmejt il-fatt li l-ex-Ministru kien accountant, bl-ebda disrispett jew disprezz tgħid accountants, imma qabel kienu eżerċizzji ta' accountancy. Mill-2013 il quddiem il-budget sar eżerċizzju ekonomiku kif fl-opinjoni tiegħi għandu jsir. U eżerċizzju ekonomiku għal xiex, għax mhux biss jindirizza l-bżonnijiet finanzjarji tal-pajjiż, imma tfassal l-ekonomija tiegħek fejn trida tmur fis-snin li ġejjin. U għax sar hekk, rajna kif pajjiżna ekonomikament mill-2013 sal-lum kulħadd jirrikonoxxi li kien hemm bidla kbira ħafna, bidla pożittiva immens li llum kulħadd jgħidlek isma' jiena llum qed ngħix kwalità ta' ħajja ħafna aħjar minn dik li kont ngħix qabel l-2013. Il-vitals, il-flus jiena lejna mbierek kull ċentesmu li nonfqu fis-saħħa. U naħseb illi jekk bħalissa waqt pandemija ħanejdu isma' le huwa ħin illi innaqsu l-ispiża minn fuq is-saħħa biex ninvestuha x'imkien ieħor, jiena żgur ma nemmix f'dik it-tip ta' politika. Xi naħseb li dan huwa żmien fejn tinvesti fis-saħħa altru milli nnaqqas in-nefqa tiegħi mis-saħħa jekk il-gvern għandu commitments illi qed jixtri s-servizz tas-saħħa mingħand il-privat. Naħseb bħalissa hekk irridu nibqgħu nagħmlu. Jiġifieri jiena li tiġi tgħidilhom gejtu bid-dovut rispett. Le, innaqsu l-flus li qed ninvestu fis-saħħa. Naħseb hija ereżija. M'għandek commitment. Għandek commitment. Jiġifieri s-servizz li qed dan huwa punt tajjeb validu li qed tagħmel lejn. Ir-rapport tal-awditur kien ma jgħid imma gejtu jiena rajtu għax jien qed fl-NAO committee u analizzajnieh. Imkien ma jgħid imma li dawk il-flus mhux qed imorru fuq is-servizz li qed jieħdu l-Maltin. Għaliex illura hemm żewġ ħaddiema kategoriji ta' ħaddiema wieħed jitħallas mod ieħor jitħallas. Gejtu għalhekk mhux loku li naqsu l-ispiża fuq is-saħħa. Bħalissa waqt pandemija. Għaliex żewġ ħaddiema tal-istess kategorija wieħed jitħallas mod ieħor jitħallas. Ma jgħidilekx, imma sekonda gejtu ma jgħidilekx illi qed tkun sekonda. Ħana mistoqsija, ħana filosofija, jekk nammorru li m'għandniex ninvolvu l-privat, għandek kull tal dik l-opinjoni. Dal-gvern jaħsibha mod differenti. Le, il-privat tajjeb ħafna. Tlaqna mill-privat. Imma no. Nara min qed tikkritika. Jien qed nikkritika. Il-privat tixtri, il-privat jagħmel sew jaħdem, imma inti xtrajt servizz. Imma ma tistax inti tħaddem ħaddiem. U l-gvern qed jieħdu is-servizz. Imma jaħdmu fl-istess post tax-xogħol. U wieħed ħarsu mod u ieħor tħarsu. Ma niddevjawx gejtu. Il-punt kollu il-gvern x'ħabbar f'dan il-budget rigwardanti il-kamp tas-saħħa. U l-ġurnal qed jgħidulna għandna aktar mediċini b'xejn fil-formularju tal-gvern. Mela altru milli xejn, mela xi ħaġa tajba. Għandek ix-xiri tal-vaċin kontra l-Covid ma li joħroġ is-suq. Di mhux tajba, anzi tajba ħafna. Mela allura għal xiex nibqgħu ngħidu xejn. Għal xiex nibqgħu ngħidu xejn. Għaliex il-Vital se titihom dal-flus kollha għal xejn. Għaliex il-Vital se titihom dal-flus kollha għal xejn. Mhux xejn. Jien naħseb li dan il-gvern qed jaħseb għall-futur ta' għal xejn jfisser. Kull pazjent qed imur jieħu kura f'Għawdex jew f'St. Luke's. Dak għalxejn qed joħodha dik il-kura. Ma dak għalxejn qed joħodha dik il-kura. Ejwa għaddim minn quddiem St. Luke's, huwa rakkux depleted. Qed naqblu li ma naqblux imma jiena nemmen li kull min qed jieħu l-kura f'pajjiżna mhux qed joħodha xejn. Tgħaddi minn quddiem St. Luke's. Ħajkollu riklami. Għaddi minn quddiem St. Luke's. Mela, ħajkollu riklami wara nitkellmu fuq il-kamp soċjali. OSS dejjem speċjalizzaw f'prodotti komdi għas-saħħa tiegħek. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex memory u water gel toppers fuq iż-żewġ naħat. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. ċempelissa fuq 21347 jew 3 għal Malta, 21561 għal Għawdex. Zero OSS. Bye! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead.
100 mit-twaqqif tal-Partit Laburista. Ikkommemora dan l-anniversarju importanti b'tifkira personalizzata b'messaġġ mill-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela u b'setta bolol bl-armi tal-Partit Laburista tul dan iċ-ċentenarju. It-tifkira jkollha t-timbru tal-Partit Laburista bil-ġurnata li tkun inxtrat. ċemplinna fuq 21-249-900 jew nkella ibatilna email fuq segretarjat@partitlaburista.org. Il-komplement tal-odwa tajba tħanna għall-aħħar parti tal-programm. Nuħu pjaċir tal-li t-diskutu dan huwa l-irwol tiegħi. Għandna reazzjonijiet tal-General Workers Union u tal-UHM għal-budget tal-bieraħ wara nkomplu bid-diskussjoni. Ser niħtlu fuq il-kamp soċjali wara li nisimgħu dawn ir-reazzjonijiet. Bażikament l-ewwel reazzjoni tagħna tinkludi li hemm affarijiet li bħal ġurnata tal-leave miżjuda, tax refund u vouchers li huma affarijiet pożittivi. Ovvjament ma nistax ngħid li fejn tidħol il-kola ta' 175 stennejnija li ħad tkun iżjed, xi ħaġa pożittiva hija fejn jidħol il-children's allowance u rajna l-pensjonijiet ukoll. Il-work benefits jgħinu l-dak li jkun jilħqu livell ta' għajxin diċenti mingħajr ma jpoġġu pressjoni fuq min ħaddem. U hija xi ħaġa li l-gvern qed jagħmel u qed juri li lest jinvesti f'kuntest ta' pandemija, f'kuntest ta' kriżi globali mad-dinja kollha, u allura tistieden l-investatur privat biex flimkien ikollna tkabbiru. Dak huma reazzjonijiet kemm tal-General Workers Union u anke tal-UHM għal budget ta' din is-sena. Jekk imorru fuq paġna 4 tal-Ġurnal L-Orizzont illi jislet il-miżuri l-aktar prinċipali fil-kamp soċjali. Kumpens għall-oli tal-ħajja illi ser ikun ta' €75 fil-ġimgħa, tiżdied ġurnata oħra tal-lif lil ħaddiema, jiżdied iċ-ċekk għar-rivużjoni tat-taxxa, l-ogħla ammont ser jitlaq għal €95 u l-inqas ser ikun għal €45, ser jerġgħu jeħarġu l-vouchers, ser tingħata żieda lil pensjonanti ta' €5 fil-ġimgħa, Wage supplement ser jibqa' magħna sa Marzu, ser tiżdied l-għajnuna supplementarja żieda ta' bejn 70 u €108, 9 miljuni għall-inġustizzji tal-passat, il-ħlas tal-carers fid-djar jitla għal €6,000, €300 għal ġenituri li jqogħdu ma' uliedhom b'diżabilità u kumpens għal ħaddiema tat-tarzna li mardu bl-asbestos. Mila, ħanibdew il-pensjonanti. Naqblu jew ma naqblux, il-pensjonanti ħadu l-akbar żieda il-qatt xi darba ħadu. Gejtu inti tiftakar. Fejn aħna tradizzjonalment tal-laqqas meta kont għandi ġurnalistina jekk alkohol u laqqas kollha, imma jieħdu biss persentaġġ tal-oli tal-ħajja. Kollha. Persentaġġ tal-oli tal-ħajja. Hekk konna mdorrin. Prorata? Kollha. Le. Sajħa tajt li. Mela, jekk hux kollha jew le. Mela, jiena nafa li kienu jieħdu prorata. Però żgur mhux, brava, żgur mhux il-€5 żieda. Ma di mhux tajba. Żgur li tajba. Mela allura għaliex ma semmijiex. Bejn ngħidlek li mhix tajba. Tajba. Imma data xi fisser li kellna pensjonanti li mhux jaslu sal-aħħar tax-xahar. Di li tfisser. Aħna xit ngħidu. Wieħed irid jifhem dawn l-affarijiet. Jew wieħed minn. Ma tifhem li l-pensjonanti biex jitgħaxxulek għal din Jiena għandi l-mamma tiegħi. Ismani, żomżom. Jiena għandi l-mamma tiegħi. Imma issa ħażina wkoll. Tajba ħafna. Jiena għandi l-mamma tiegħi. Imma kellha tiġi qabel Żomm. Iva tieni ċans ħasra. Dal-għodu għadhom iż-żabba nofsa fil-għodu. Jiena għandha l-mamma tiegħi. Għandha 85 sena Alla jbierek. Tajjeb. U qiegħda tgħix f'dar tal-anzjani. Taf kemm tħallas fix-xahar? Taf kemm tħallas? Le, ma nafx. Mela, mhux dik tonfoq il-pensjoni u kieku mhux għax il-ġenituri tiegħi kienu llum il-papa tiegħi nieqes, kienu bil-għaqal, kieku ma nafx fejn kienet tmur, u allura di tagħmel tajjeb biex tista' tgħix f'dar tal-anzjani. Anzi, inti qed tgħiddi biex biżejjed. Le, mhux biżejjed. Għaliex il-mediċini li nixtrila kull xahar,
X'tagħmel dik kieku? Il-pensjonanti ma marrux tajjeb dan il-budget. Ngħidlek li marret tajjeb, però xorta mhux biżejjed. Reazzjoni. Dawn huma realtajiet. Għaliex iktar ma tikber fl-età, iktar ikollok bżonnijiet. Punt validu. Il-frame of mind ta' gejtu nifmu illi għamel dawk is-snin kollha fi trade unionizmu huwa iġbet lejn l-ħaddiem u nifhimha u nirrispetta ħalija. Pala stat ta' fatt, dak li għandu x'aqsam mal-qasam soċjali. Hemmhekk hija waħda mill-ikbar cost centers illi għandu dan il-budget. Iġviri l-ammont ta' redistribution of wealth, ċiġifieri, il-ġit kollu li jiet jiġi ġeneral ġa pajjiżna, l-ammont minnu l-iktar li ser jieħdu huwa min l-iktar li huwa fil-bżonn. Jiġifieri il-pensjonant, min jgħid fuq paga minima, min għandu bżonn xi forma ta' għajnuna soċjali, dawk huma l-iktar li ser jibbenefikaw. Ġi dan il-budget jekk tara min mar l-aħjar individwalment, jekk iridu naqbdu pockets ta' nies, ħatara li min l-iktar li huwa batut, l-iktar li ser jibbenefika minn dal-budget. Mhuwiex kwistjoni ta' pandemija biss, imma kwistjoni li aħna f'pajjiżna rridu li nkomplu ntellaw il-fuq il-min li fl-aħjien l-inqas u finalment jana jidwa kifini aħna gvern soċjalista demokratiku. Semmejt 11 il-miżura u naħseb li kien ħarsu lejhom u nħarsu lejn il-familji tagħna u kulħadd b'xi mod ieħor gawda jekk mhux minn kollha però mill-maġġoranza ta' dawk il-miżuri li semmejt inti il-pensjonanti kulħadd ħares lejn il-ġenituri tiegħu. Jekk inti għandek il-weight supplements pereżempju kulħadd ikollu fil-familja illi b'xi mod jew ieħor għaddej minn żminijiet diffiċli anke f'dawn iż-żminijiet il-vouchers illi kulħadd ser ikun qiegħed joħodhom. Insemmu wkoll mhux qed hemmhekk ukoll il-miżura għal dawk il-koppji żgħażagħ illi ser ikun qegħdin jibbenefikaw minn tnaqqis fil-taxxa max-xiri tal-proprjetà. Jiena waħda minn dawk illi gawdejt minnhom mhux minn dan il-budget iżda mill-budget illi sar ftit ta' xhur ilu. Ġifieri dawn huma kollha miżuri li qegħdin jistimulaw l-ekonomija tal-pajjiż fis-sens li jekk jiena li ser ikun qiegħed iħalli li jżed flus fil-but mela jiena dawk il-flus ser inkun qiegħda nonfoqhom biex inkompli niġġenera wkoll l-ekonomija u hemmhekk fejn qegħdin naraw ukoll l-aspett ekonomiku ta' dan il-budget illi qed itini għax jaf li jien ser inkun qed nerġa'. Mela ħana tkun fuq paġna 11 tal-Malta Today u biex iwieġeb għall-reazzjoni tiegħek kemm ta' jew ma tax dan il-budget. Old age pensions increase for 6th year in a row. Rapportaġġ ta' Karla Zoppardi fuq paġna 11 tal-ġurnal Malta Today. Karla Zoppardi għajdinna hekk. Old age pensions will be increasing for the 6th year in a row, għas-sitt sena konsekuttiva. With 93,000 pensioners, netting yearly increase of 24.2 million more between them. With a weekly increase of €5, inclusive of COLA, weekly pensions will be adjusted by €3.25 per week. Pensions will be receiving a total yearly increase ta' €260 is-sena. Titti Ara, f'sitwazzjoni simili ma' xorta differenti, meta kellek ir-riċezzjoni internazzjonali li afferm iżgħar minn dik tal-lum lura fl-2011, fl-2010, il-budget ta' Gvern Nazzjonali ta' dak iż-żmien kienet jolli il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, kienet iżid it-taxxi, ma kienx qed idaħħal ir-roħs fuq it-taxxi anzi għax kienet jgħid li iż-żmien mhux opportun u fl-istess ħin kienet jagħti prorata tal-cost of living tal-kola lill-anzjani. Illum qegħdin f'sitwazzjoni inversa. F'sitwazzjoni fejn għandek riċessjoni internazzjonali li bħala id-dinja kollha qatt marqat. Dan il-gvern qed jinvesti iktar fil-poplu tagħna. Dan huwa budget li qed juri kemm tassew nemmnu fil-poplu tagħna. Il-pensjonijiet li inti semmejt li il-pensjonijiet jiena parti mix-xogħol tiegħi li mmur niltaqa' man-nies u mal-persuni kollha fil-kostitwenza tiegħi. L-anzjani aktar għall-pensjoni li kellhom qabel, għall-pensjoni li kellhom illum hemm differenza enormi. U dik hija dinjità li qed tagħti lil dawn il-pensjonanti. Il-pensjonanti kollha anke li qegħdin f'homes, pereżempju jiena nfakkar illi kien dal-gvern li ma baqax jaqtalhom il-pensjoni kollha meta jitlu ġa home, imma persentaġġ minnha jibqgħu jieħduha. Jiġifieri l-għajnuna li qed nagħtu min l-iktar li hija fil-bżonn żdiedet b'mod disproporzjonat kif tistenna minn Gvern Soċjalista Demokratiku finalment. Mela, iż-żieda l-oli tal-ħajja. Fost lanqas drabi li rajna żieda għall-oli tal-ħajja. Di mhux kontradizzjoni ma li l-anzjani tajnihom ħafna. Imma
għall-oli tal-ħajja tajna fost l-inqas Alex. Din kontradizzjoni jew le? Mela, mi kontradizzjoni, l-oli tal-ħajja tinħadem biqbil anka mal-korpi kostituiti. Fejn inti aħna din is-sena l-inflazzjoni, kellek inflazzjoni, imma kienet inflazzjoni baxxa. Jekk nisers ba l-inflazzjoni kienet ta' punt 8%. Ġinti meta jkollok inflazzjoni baxxa, allura prezzijiet mod ġenerali ma jkunux terejn daqshekk, il-mekkaniżmu jwaslek biex tagħti dik l-oli tal-ħajja. Però tinsiex li kull min jaħdem f'pajjiżna minn 16 sena fuq jekk nisers balanka ser jieħu round ieħor ta' vouchers. Sewa ta' 100 euro darba ħajkunu distribwiti 60% fuq leisure ħanajdulhom hekk restaurants u hotels u 40% fuq ħwienet. Illi jistgħu jintefqu matul is-sena d-dieħla jiġri ma tistax tara biss il-cost of living, tistax tinsa l-fatt ta' rifużjoni tat-taxxa u qed ninsew prinċipju bażiku. Dan il-budget ma ħa xejn lil ħadd. Ta' mhux budget kif konna mdorrin qabel 2013, jittik minnaħa u joħodlok minn oħra. Dan budget li ma ħa xejn lil ħadd u budget li qassam biss lil kulħadd. Bħala reactions ħanamel reactions tal-MHRA MEA wara reactions tiegħek nitlob il-kopji żgħażagħ kif marru u żgħażagħ u jalla Alex Muscat il-programm għaliex il-ħin kważi skada. Mela reactions MHRA u l-MEA. Is-settur turistiku, speċjalment tal-lukandi u kol tal-ristoranti, speċjalment dawk li qegħdin fiż-żoni ta' turisti, jiddependu kważi 100% minn din il-supplement li qed jagħti il-gvern, għax bħalissa jekk tħares li n-numru ta' sodot li jkunu okkupati f'kull lukanda, qed tikkonsidra illi min għandu 5% okkupati, min għandu ftit iktar 10%, imma ma naf il-ħadd illi għandu iktar minn 15% mis-sodot okkupati. Ovvja illi b'dan numru ta' nies illi għandek fil-lukanda ma tistax iżżomm il-kulħadd għaddej u b'dawn il-supplement illi ta' il-gvern inkunu nistgħu nżommu il-ħaddiema fix-xogħol. Ġiet semmejni għadi u waħda mit-talbit tagħna kienet illi peress illi il-pandemija qiegħda tiġġedded, allura importanti illi il-COVID supplement ikompli sabiex inżommu n-nies fl-impjieg. Jiena naħseb illi ħaġa li kemm aħna, kemm il-gvern u kemm il-unions ħedimna flimkien fuqha u illi kemm jista' jkun jintilfu lanqas impjiegi waqt kriżi ta' din id-dimensjoni. Allura hija ħaġa pożittiva ħafna li dawn il-wage supplements qegħdin ikomplu u ħajġu estiżi sa Marzu li ġej. Aħna fil-fatt mill-ewwel li dawn huma ċirkostanzi straordinarji, mhux biss minħabba il-pandemija, imma għax ma nafux kemm il-pandemija ħaddum, allura l-gvern anke qed iħares lejn Marzu u hemm ukoll l-evalwazzjoni tal-manival illi ukoll jista' jkollha impatt fuq l-ekonomija tagħna. Allura f'daw iċ-ċirkostanzi naħseb jiena l-estensjoni tal-wage supplement hija tajba. Morru għall-aħħar set ta' reazzjonijiet din id-darba l-Union tal-Allima u l-Union ta' l-Iżviluppaturi, l-MDA. Tip ta' għajnuna, fejn inti għandek studenti li għandhom bżonn f'tiġijiet partikolari u tista' tinċentivhom u tista' tgħinhom u hija tajba. Ġifieri kull tip ta' miżura li hemm fil-budget li hija intiża għal studenti, għal persuni huma vulnerabbli, għal persuni ovvjament għandhom ċertu ħtiġijiet hija xi ħaġa li hija importanti ħafna. Fil-kumplament anke tal-pjan tal-gvern ta' dal-aħħar snin tara li kien hemm konsistenza anke fl-ippjanar. Ġvinti kellek bini ta' skejjel li baqa' għaddej sena wara l-oħra u issa qegħdin nerġgħu naraw anke l-bini ta' skejjel ġodda. Hija xi ħaġa li essenzjali fil-qasam edukattiv li nixtiequ naraw dejjem huwa il-viżjoni fit-tul fil-qasam biex naraw li nħajru iżjed edukaturi jersqu ovvjament għal il-professjoni. Bħala MDA aħna ninnotaw b'sodisfazzjon illi l-gvern laqa' il-proposti ewlenin tagħna, proposti li fassalnihom biħsieb. Proposti li huma indirizzati mhux biss biex ikomplu jixprunaw l-industrija l qudiem, però jaħsbu wkoll fil-familji fiż-żgħażagħ tagħna fin-nies kollha u mhux biss fuq ambjent ekonomiku, però wkoll f'ambjent li huwa wieħed sana. Mela dawk kienu l-aħħar set ta' reazzjonijiet, il-ħin kważi letteralment skada għandna 10 minuti biex nagħmlu l-konklużjonijiet tagħna. Gejtu naf li rid tirreaġixxi. Iva, jiena xtaqt pereżempju waħda mill-affarijiet li xtaqt nara fil-budget kienet, u diġà saret referenza għaliha, dwar l-għoli tal-ħajja. Il-Partit Laburista fil-Gvern issa ilu 7 snin, 8 snin, 7 snin? 7 snin.
Il-kola issa għamel żmienha. U kienet proposta tajba ħafna, però s'issa ma rajna xejn fuqha. Il-living wage. Living wage kienet, kieku daħlet fis-seħħ, proposta li kienet tgħin lil ħaddiema joħorġu minn diffikultajiet kbar. Jiena nemmen li għatanna faxxa kbira u sfortunatament minkejja li ngħidu ħafna affarijiet li l-ekonomija sejra tajjeb u kollox sejjer tajjeb u ħafna affarijiet minn da kollu tajjeb, però sfortunatament friskju tal-faqar għandna 82,000 ruħ. U da ma jfissirx ftit, dawna 82,000 ruħ u numru sostanzjali wkoll. Għandna ħafna proposti tajbin, imma 82,000 ruħ, mhux ċajta, Għandna proposti tajbin, però 82,000 ruħ, mhux ċajta, u naħseb hawnhekk wieħed irid joqgħod attent. L-aħħar kumment għas-Segretarju Parlamentari, pajjiżna qbih iċ-ċittadinanza. U jien naħseb jew wieħed kont minn dawk li mill-bidunet jien niftakarni mmur fuq l-istazzjon nazzjonali u ngħid jien assolutament ma naqbilx. Il-bieraħ inċidentalment l-eks Prim Ministru ta' pajjiżna, Dr. Alfred Sant, qal ukoll li hu ma kien jaqbel xejn magħha din. Imma l-ħares ma kienx hemm dal-programm ta' ċittadinanza. Issa però l-Prim Ministru Robert Abela. Però issa qed jirriżulta li l-Kummissjoni ħatamlilna infringement. Issa nisimgħu ir-reazzjoni ta' l-aħħar kumment qasi. Jiena naħseb li din ħattelfilna il-kredenzjali u l-kredibilità tal-pajjiżna. Il-flus sbieħ, però jekk tlifna il-kredenzjali u l-kredibilità ta' pajjiżna, naħseb ħadd iswilna it-salsa wara mela. Mela żgur li Alex ħaj reaġixxi fl-aħħar, mela iż-żgħażagħ kif marru f'dan il-budget ilejn? Mela il-budget jaħseb għal kulħadd, inkluż iż-żgħażagħ u f'sens holistiku għal darb'oħra, għaliex jekk iż-żgħażagħ qegħdin jaraw għallum biss, naħseb nkunu qegħdin niżbaljaw. Il-fatt li qed jinvesti fil-pensjoni dan il-gvern, dak huwa investiment fija wkoll f'żagħżugħa li għadha peta dejn ukoll ħaniġi għall-pensjoni. Per hekk induru wkoll għall-miżuri li qed jolqot illum jekk għandna il-miżuri pereżempju tat-taxxa, dik hija ir-rivużjoni tat-taxxa, il-tnaqqis fit-taxxa anke meta tinxtara proprjetà dawn huma kollha affarijiet li fl-iktar mumenti. L-eżenzjoni tat-taxxa tollha from 175,000 to 200,000. Hemm ukoll eżenti mill-bol. Fejn qabel inti kont ħallas jekk Ministri 5% taxxa fuq il-proprjetà, issa naqset għal 1%, 1.5. Li dawn huma kollha miżuri illi lilek qed iħallulek iżjed flus fil-but għaliex naħseb fil-fiżożija huwa l-iktar żmien fejn l-iktar li taħdem però l-iktar li tonfoq. U allura huwa importanti li inħarsu iktar fid-dettall anke għal dawn il-miżuri. Semmejt 82,000 ruħ li huma fil-faqar, naħseb illi dan il-gvern fir-riskju tal-faqar. Dawn in-nies huma l-iktar nies li qegħdin kien jgħid l-faqar huwa perċezzjoni ta' fil-ħsieb dawn mhumiex numru. Tiftakru dan-diskors. Dawn 80,000 trade unionista, tiftakru il-faqar perċessjoni. Hemm familja warahom. Ma ninsawhomx dawn, ma ninsawhomx. Għandu balla stejjer fuqhom dawn. Fidej u f'qalb dan il-gvern. Żgur li ma nistgħux immaqdu dan il-gvern fejn jidħol il-faqar għaliex rajna 1000 miżura, diversi miżuri li qegħdin jaħdmu għal dawn. Mela, żgur, mela, Alex, konklużjoni tfidejk għaliex ħajtfunna d-dawn. Front page Times tajdinna Brussels take action on passports. Forsi d-direzzjoni turin il-front page ta' Times, reazzjoni għal dak kollu, kif ukoll reazzjoni għal dak li għal-gejtu u għal dak li kontattin fil-bidu tal-programm. Ara, fuq l-IIP moderat, għanna fuq l-IIP għaddejjin vid-dialogu miftuħ u vid-dialogu apert. Namela ċara from day one illi iċ-ċittadinanza ta' pajjiżna ħadd mu ser jilgħab magħha. Min isir Malti u mill-le, aħna niddeċidu mhux minn Brussell. U jekk hemm min qed jinbutta fosthom Maltin bħali u bħalek, Charlon, jiġifieri ħansemmihom bir-responsabilità kollha, Roberta Mezzola u David Kaza li qed jimbuttaw lill-Kummissjoni biex tibda tiddeċidi min għandu jsir Malti u mill-le. Dik hija xi ħaġa li dan il-gvern akkosta kollox ser jopponija. Finalment l-IIP ma kienet xejn ħlief. Programm kif tattira investituri lejn pajjiżna u tippremjhom biċ-ċittadinanza. Inti biex issir Malti tista' tiżżewweġ persuna Maltija u eventwalment issir Malti, tista' tgħix għal ammont ta' snin, jista' jkollok nannu li kien Malti, hemm numru ta' avenues li waslok biex issir Malti. Fosthom li jekk tiġi f'pajjiżna u tinvesti ammont tajjeb, iva nippremjawk biċ-ċittadinanza. X'hekk inti tinvesti l-ġid tiegħek f'pajjiżna u toħloq ix-xogħol u tiġġenera l-ekonomija tagħna, aħna konna qed nippremjawk billi nagħmluk ċittadin. Ejja ma ninsewx li aħna fil-ġimgħati li għaddew, fix-xhur li għaddew diġà ħabbarna li ser irwaqfu dak li kien l-IIP u ser nimxu għal programm differenti.
ħammorru għal programm li issa huwa iktar ta' residenza milli ta' ċittadinanza. Infatti fid-dialogu li għandna miftuħ mal-Kummissjoni, il-programm il-ġdid jilqa' ħafna għal kritika illi kienet qed tagħmlilna anke l-Unjoni Ewropea. Ejja ma ninsewx xar illi dan il-programm sal-lum ġibet lejn pajjiżna b'mod dirett issa 1500 miljun, 1.5 billion minn din l-inizjattiva biss. Dan il-budget finalment huwa budget illi qed jindirizza il-bżonnijiet tal-lum, imma budget illi qed jipprepara l-ekonomija ta' għada. Huwa budget li qed jinvesti bil-qawwa fl-infrastruttura, fl-ambjent, fit-teknoloġiji l-ġodda, fil-loqsma l-ġodda li ser nattiraw lejn pajjiżna biex inkomplu niġġeneraw xogħol ġdid, fil-waqt li qed ngħinu il-minu l-iktar fil-bżonn. L-ikbar budget ta' kull żmien f'pajjiżna, budget li għamlek buri illi pajjiżna x'kien bil-għaqal, il-pajjiż kollu kemm ta' mhux il-gvern, il-ħaddiema kollha ta' dawn il-pajjiż, għax konna bil-għaqal tul dawn l-aħħar snin, l-lum ninsabu f'din il-pożizzjoni li ħabbarna budget bla preċedent. Grazzi Alex, grazzi Lejn, grazzi Kejtu, grazzi ħafna lilkom tal-li kontu magħna, jekk alla jrid nerġa' nkun magħkom nhar il-ħadd li ġej mit-8 il-qudiem tisliet.